A Night at the Musicals, kunċert li ser jittella sabiex jinġabru fondi għat-Children's Fund fiħda l-Aġenzija Appoġġ. Dan il-fond jgħin tfal vulnerabli fost oħrajn. F'konferenza tal-aħbarijiet ħabbar kif dan il-kunċert ser jittella bejn żewġ ministeri, dak tal-Kultura u dak tat-tfal. Il-kunċert ser jittella fl-ewwel ta' Diċembru fl-Istitut Kattoliku tal-Furjana kif jispjega Chris Muscat mill-Kunsill għall-Arti. Il-musicals kif jaf kulħadd huma mużika tal-widna illi tappella kemm tfal kif ukoll għall-kbar u s-siltiet illi sejrin daqqu Phantom of the Opera, Evita, Sound of Music huma siltiet illi jaf kulħadd. Ovvjament hemm the added bonus illi ħajkun hemm live orchestra, l-Malta Concert Orchestra li ser tkun qed takkumpanja l-kantanti. Remenda Grek, uffiċjal fl-Aġenzija Appoġġ qalet li x-xewqat marbuta ma' Children's Dreams għal żmien il-miliet intlaqgħu kollha u għalhekk appellat lil pubbliku sabiex iżomm mal-wegħda tiegħu. Children Funds huwa fond li twaqqaf mill-ħaddiema soċjali tal-Aġenzija Appoġġ fejn bażikament jinġabru fondi biex matul is-sena kollha nkunu qegħdin ngħinu tfal li huma vulnerabbli, tfal li huma segwiti kollha fih dan il-fondazzjoni u allura nkunu nistgħu ngħinuhom fil-bżonnijiet bażiċi tagħhom. Il-konferenza tal-aħbarijiet ġiet indirizzata mill-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici u l-Ministru għall-Familja Tfal u Solidarjetà Soċjali Michael Falzon.